Echo. Lura maħna għal Sibtek Awards, grazzi mill-qalb u kemmet nħu gostek dal-program, kemmet nħu gost u għanna, ta' għanna, mux ħazin, xie waslu l-kom għalix vera illi meta tati jek tħu gost u għanki u kol tati unur u kol partikolarissa, għanna dal-unur illi huwa unur prestigjuż ħafna waqt Sibtek u fil-fat dan huwa il-Best Personality Award. Best Personality Award. Meta semmi Best Personality Award, ovvijament meta semmi l-personalità. U l-award li sejnata issa, ħatiħdu personalità li intom stess, tħobbuha, tiħdu gost tarawha fuq il-televizjoni, biex intikom hi l-kem għalinna anki jien li ma nsegwix l-sport nieħu gost naraw nismaħħa. Hija persuna karizmatika u fuq kollox tagħmel parti wkoll minn dan l-istazzjon. U biex jagħti dan l-award għandna lil Josmar. Ir-rebbieħa tal-Best Personality Award waqt Sibtek Awards tmur għal Joanna Camilleri. Nagħtu merħba lil Joanna. Il-kolorita tuħu l-award tan-nofs, dak huwa tiegħek, grazzi mill-ġiet il-Jacob għall-awards kollha tagħna. Wow, raj! Sorpriża? Sorpriża kbira, vera sorpriża kbira. Insegwikom kun nhar ta' sib, però xi ħaġa bħal din naħseb l-ewwel darba li qegħdin tagħmluha din. Hija l-ewwel darba u nispera li żgura, anzi mhux nispera li mhux ħadd tkun tal-aħħar imma. Xi ġmiel proset, thank you. Grazzi lilkom għaliex kif qatt nalla tkunu intom aħna għaliex Sibtek jintela wkoll bil-personalitajiet, jintela b'ħafna stejjer li nagħmlu ħafna riċerka lihom. Inti waħda minn dawk illi kell opportunità wkoll li nsir nafek proprju sew nista' ngħid meta bdiet il-pandemija, incidentalment, apparti minn hekk ukoll, iva, il-verità, innexxilek ukoll tiġbed minnhar ma taf inti forsi jew jekk taf aħjar, ħafna nies li ma jsegwux l-isport, insalim ħafna rġiel li ma jħobbu l-isport, ma ħafna oħrajn li forsi ma jsegwux l-isport, innexxilek tiġbidhom bil-karizma tiegħek u l-mod kif twassal messaġġ. U dan dik sabiħa ħafna rajin. Għaliex meta anka pereżempju il-taqgħu miegħek barra u jgħidulek proset anka nies ta' età forsi żjed avvanzata. Vera nħu pjaċir għax meta xi ħadd qed jgħidilek ta' 30-40 sena jew żgħar, tuħu pjaċir bi, meta xi ħadd kbir segwi l-isports. Anka meta ma segwix sports, meta jgħiduli nara l-programm għax vera jkun varjat eżempju u tagħti spazju l-isports differenti. U l-messaġġ li għandek twassal, twaslu, ġifieri huwa tipprova żomm il-pożittività wkoll għax importanti biex qegħdin ngħixu biżejjed f'negattività, ġifieri dik il-ħaġa importanti. Ġifieri iva, din vera prestiġjuża dal-award u personality award għalija hija kbira. Però naħseb naħdem ħafna biex niġbed in-nies kemm mhux sportivi, kif ukoll sportivi biex jagħmlu l-isport jew jagħmlu l-attività fiżika jew jibqgħu pożittivi fil-ħajja għaliex l-affarijiet jiġu negattivi għal kulħadd. Ġifieri verament onorata b'dan l-award, grazzi ħafna. Grazzi lilek, warajk għax qatt semmejni għandek is-security li baqa' ġej warajk hemm rock hemmhekk ara. Iduru jaqgħad idur mas-set kollu llum biċċov. Mela, ħajlex ħanamlu. Ħalli naraw flimkien. Rocco, rock. Rocco, all right. Ok, mela, ġew naraw, flimkien meta ġejt waqt Sibtek, naraw din is-silta. Sinjuri, Joanna Camilleri! Physical, physical,
Poggi, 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 poggi. Let's get physical, vera toqodlo, okay? Proset, xizmila għandek għawrajin. Thank you, hey, isu tija. Għandek naqra, siġġar għala għarajk biex tħossok iktar fl-atmosfera. Kemmu din il-bot? Kemmu din il-bot, jom iċta għamil? Xaġġa li rridu għadu bija. Ekku, ekku, sa jina drajt ifem issa. Għaw, nek drajt. Ġo, jina semmejt l-sportiva, kullħat jaff l-sportiva, prof il-verità. Minn dejjem kont sportiva x'għamilt 20 sena tikkompeti fin-nazzjonal ta' ġudo. Biex tiftakar minn dak il-nar? Niftakar ħafna daqqiet, ħafna uġieħ. Uġieħ kemm fiżikli u kemm mentali għalfejn għaliex 20 sena fin-nazzjonal għall-atleti kollha li jitrenjaw jafu jiġifieri. Meta inti tkun fin-nazzjonal tipparteċipa barra mill-pajjiż, tirrappreżenta lil Malta, parti għandek ħafna sessjonijiet ta' taħriġ, jiġifieri titqum kmieni, titorqod kmieni għaliex forsi l-għada jkollok xi kompetizzjoni, trid tissegwi dieta bilanċjata fil-każ tiegħi judo kien bil-kategorija allura trid toqgħod dejjem attenta għal weight għaliex. U l-isport għamlek vera b'saħħtek u persuna b'saħħtek ħafna. U l-ġudo, l-ġudo hija dixxiplina, mhux għax ġudo, kull sport. Jiena llum nikkummenta fuq kull sport. Kull sport huwa sabiħ, però l-ġudo jtik ċertu dixxiplina minħabba l-fatt li apparti li għandek ġlieda wara inti titissellem il-partner tiegħek tkun meċċata. Qed narak ukoll mod partikolari li rbaħt medalja tad-deheb. Hemmhekk fit-2007 f'Monaco rbaħt il-lok tal-pajjiż iż-żgħar, rbaħt il-medalja tad-deheb fil-kategorija li kont nikkompeti fiha. Ija, dak huwa moment f'Monaco hemmhekk, jiġifieri qed nara l-bandiera tiela u tperper fil-moment. Naħseb huwa wieħed mill-isbaħ momenti fil-ħajja tiegħi għaliex meta tirbaħ unur jiena Malta li hija il-pajjiż tiegħi huwa ħaġa. Tirrappreżenta l-pajjiżek. Tirrappreżenta l-pajjiżek wara s-sagrifiċċji li tkun għamilt għaliex li bniedma tara bil-medalja tad-deheb, il-medalja jgħidu ġewwa na repet il-medalja tad-deheb, però wara qabilha hemm ħafna sagrifiċċji għaliha. Konti lek wieqfa mit-televiżjoni. Però mbagħad ritornajt. Bdejt fuq it-televiżjoni jiena kelli 17-18 kont għadni Junior College. Konna nagħmlu programm ta' żgħażagħ, Faces kien jismu. Morru nagħmlu Vox Pops barra nintervistaw u l-suġġetti kienu jkunu varji ta' żgħażagħ. U mbagħad eventwalment fuq l-istess stazzjon kont bdejt l-isports. Dejjem kont fl-isports jiena u qaluli tawni opportunità li nibda nagħmel intervisti. Però eventualment ħabba, hemmhekk qed naqra l-aħbarijiet ma' akkit. Però eventualment imbagħad ma stajtx inkompli minħabba li kont fin-nazzjonal l-isport huwa mpenn. Imbagħad waqft, imbagħad erba' snin ilu reġgħu kkuntattja minn l-istazzjon nazzjonali biex nerġa' nibda. U tkun ġo fiku. Tkun ġo fik. Il-ġurnaliżmu huwa sabiħ sportiv. Mara fil-ġurnaliżmu sportiv ftit għaw għaliex inti l-ewwel ħaġa titkun tifhem verament fl-isport, apparti anke jekk tkun fuq televiżjoni jew taħdem fuq televiżjoni, titkun tifhem fl-isport għaliex hemm ħafna regoli, hemm ħafna fatturi biex tikkummenta logħba, tkun xi tkun futbol, water polo, basketball. Però huwa sabiħ li anke nixtieq verament nara aktar nisa hekk fil-ġurnaliżmu tal-isport. U xi ħaġa li żgur ma ridtx ninsa ovvja l-Sven huwa t-tifel tiegħek. T-tifel tiegħi. Kemm għandu? Sven għandu 15, għandu 15-il sena, fih. Iktar ma jaddiż minn dejjem naraħ jitwal, jitwal ngħid illi ma. Ġi għandek tifel ta' 15-il sena. Ija, għandu tifel ta' 15-il sena. Ma tidhirx, eh? Ġoana, grazzi li kont miegħi, dak l-award kien ħaqek. Grazzi wkoll ta' dak kollu li tajt fil-televizjoni u fil-qasam sportiv u li għatfa dal-lek xtati, ġifiri, ibqa sejra kif insejra, nawgura lek mill-qalb. Thank you, intom, grazzi minn qalbi. Dak kol tixtieq qalbek, ħafna saħħa u literalment ħafna enerġija pozittiva, x'naf li dik qed ġo fik. Grazzi l-ġewwa, bewsak bilam il-bord, kienu nuftit ieħor. Għanna il-Best Love Story. Min se jirbaħ il-Best Love Story? Kenna ħafna stjerta mħabba, nuhu gost, inwassal stjerta mħabba, ma min se jirbaħ il-Best Love Story? U għanna u koll il-Most Viewed Story Award. L-iktar storja li jintom rajtu, l-iktar storja li jintom segwejtu fil-medja soċjali, u l-iktar storja u koll li tkellimtu fuqa. Dawlu nuri, minna u ftit juħor waqt Sibtek Awards, ifqaw maħna.